dwar l-artal, il-poplu ġdid li ġbar. Natu kull ima wixandru, Sultan tas-sema. Il-kodba mqazza nisimgħu, tkellim allum fiskir, il-kelma tiegħek tkun id-daw tikeċċi d-lamir. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Slim għalikom imqazza, inti bħeġġa kbira tajt lid-dinja lis-Sultan li jaħkem fuq is-sema u fl-art tal-dejjem. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lill-Alla, nitolbuh li nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejn il-mulej. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. Il-Quddisja b'suffraġġju tal-mejta Virginia Randic. Warrab minn quddiem għajnejk mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk f'dak li nagħmlu aħna, insalvaw bit-talb ta' mibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Esodu. Dak iż-żmien ulied Iżrael telqu minn Rames għal Sukkot madwar 600,000 raġel bil-mixi barra tfal u telet magħhom kotra kbira ta' nies u naċ u baqar u imrieħel kbar ħafna. U sajru mill-laġna li kienu ħarġu mill-Eġittu f'tajja rażmi għax ma kellhomx ħmira billi keċċewhom mill-Eġittu u ma setgħux joqogħdu jitnikru u anqas iġibu x-xiklu magħhom. Ulied Iżrael damu jagħmlu fl-Eġittu għal 430 sena u wara dawn l-430 sena dakinhar stess li għalqu ħarġu l-qtajja kollha tal-mulej mill-Eġittu. Kienet lejla ta' Sara għall-mulej biex ħarriġhom mill-Eġittu. Għalhekk dan l-istess lejl u lejl ta' Sara tal-mulej għal ulied Iżrael minn nisel għal nisel. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, it-tjiba tiegħu għal dejjem. Roddu ħar lill-mulej xi tajjeb meta konna maqsin ftakar fina u ħellisna mill-edewwa tagħna ngħidu it-tjiba tiegħu għal dejjem. U darab l-Eġizzjani f'uliedhom il-kbar u ħareġ l-Iżrael minn ġa nofshom, ħariġhom bit qawwija u bidrieħ merfuħ ngħidu it-tjiba tiegħu għal dejjem. U ferraq fit-tnejn il-baħar tal-qasab u għadda lill-Iżrael minn ġa nofshom. Ġarra fil-Farawn u l-eżerċitu tiegħu fil-baħar tal-qasab ngħidu it-tjiba tiegħu għal dejjem. Nqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Alleluja. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien il-Fariżej ħarġu u bdew jiftehmu bejniethom kontra Ġesu kif serin jeqerduh. Ġesu sar jabdan u telaq minn hemmhekk. Ħafna nies marru warajh u Ġesu fejjaqhom u ordnalhom bi-sħiħ biex ma jurux minn kien. Biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Eżajja meta qal: Ara l-qaddej tiegħi li naħtart, il-għażiż tiegħi li bih ruħi taxqet, jiena nqiegħed l-Ispirtu tiegħi fuqi u jxandar il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jiksira ma' ħadd, ma jollix leħnu u ħadd ma jisma' leħnu fil-pjazzez. Qasba mġelġla ma jiksirix u mużbieħ nemnem ma jitfieħx, sa ma jwassal il-ġustizzja għal-rebħa u fismu jittamaw il-ġnus. Il-kelma tal-mulej. Namlu ħsib qasir fuq il-Vanġelu. Mela l-aħħar vers għadna kif rajna, qasba mġelġla ma jiksirix u mużbieħ nemnem ma jitfieħx. Propju din kienet il-missjoni ta' Ġesu. Li f'dawn iż-żewġ ġbijat naraw xi ħaġa fraġli ħafna li waslet fl-aħħar. Imma Ġesu għalhekk ġie għal min iħossu fraġli, mhux biex jikkundannah, imma biex jgħinu. U din hija xi ħaġa li għandha timla lil qalbna b'kuraġġ kbir. Għaliex? Għax il-ħnina kbira li Ġesu wera lejn il-midinbin turina tassew min huwa Ġesu. Forsi xi drabi fl-ħajja tagħna jista' jkun issir tixbaħ lil qasba imġelġla jew inkella mużbieħ nemnem. Imma dawn ikunu waqtiet. Jistgħu jkunu forsi waqt tqal u forsi wkoll diffiċli. Imma huwa f'dawn il-waqtiet li l-aktar għandna nindunaw kemm għandna bżonn il-persuna ta' Ġesu biex tagħtina l-qawwa vera tiegħu u jibqgħu ċerti li Ġesu iva itina dak li hu neċessarju u dak li hu bżonjuż għalina. L-importanti li naċċettaw it-tnebbieħa tiegħu. Għalhekk nitolbuh lil Ġesu la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni bil-wieqfa. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba waqt li niftakru fil-ġid kollu li għali qed jagħmel magħna. Nitolbuh inebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilhom minn għandu dak li jrid jgħallina. Sabiex is-saċerdoti fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagrament tal-maħfra jgħinu lil midinbin iħossu l-ħniena u l-imħabba tal-missier nitolbu. Sabiex min jamministra l-ġustizzja ikun kapaċi jagħmel dan b'ħafna imħabba u attenzjoni lejn kulħadd nitolbu. Sabiex il-morda fil-waqt li jittamaw jaqilgħu il-fejqan jarfu jaqdu d-batijiet tagħhom ma' dawk ta' Kristu nitolbu. Sabiex aħna l-koll niffurmaw il-komunità nisranija li tinġabar f'din il-Knisja. Ma nfittxux tant li nagħmlu suċċess daqskemm inkunu merħla xkejkna li tittama biss falla nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talbiet tagħna. Iftħinna qalbna mulej biex nifmu l-għoli il-wisa u l-fond tal-imħabba tiegħek lejna.
ħalli nkunu dejjem aktar attenti u ġenerużi lejn ħutna il-bnedmin, għalhekk infaħruk u nberkuk issa u għal dejjem bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, widnek tiegħi nafħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li jkun għal-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bniedem biex huwa li twilet minn verġni bla ma naqqas iżda qaddes il-ġbobija ta' ommu inaddafna minn ħtijietna u jagħmel l-offerta tagħna tkun toġbu u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuh ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukullhom kien roddulek ħajr. U nfaħruk u nberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fil-qima ta' Marija dejjem Verġni li nislet li bin il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbobitha tat li d-dinja d-daw ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqmuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat, il-koll ferħana jifaħruk is-smewiet mas-serafin il-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewit, birek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla
ħal-kalċi. Reġraddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Virginia Randic li jogħġbok issejħilha għandek minn din id-dinja. Għamel kif hija bil-magħmudija mitet f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna, u f'dawk l-irbieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqassam Alla Marija, ma' San Ġosep Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missierna, missier li jħobbna, missier li jgħadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jgħinna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess. Ngħidu flimkien: missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minoħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek: inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u bid-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu li għalinna. Ġismi huwa ikel tassew u demmi u xorb tassew. Ħenjen dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni.
kjoġobkom bil-wieqfa u ngħidu ringrazzjament wara tqarbin. Glorja lil Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lil Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lil Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi Signor Alla, nitolbu. Tqarbinna mulej bis-sagramenti tas-sema. Aħna niċċelebraw tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil Marija tal-law tal-bnedmin, nannula li zbaħanja bil-fer taqlub safin, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.